Il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar Chris Cardona tkellem mal-ġurnal Kulħadd dwar dak li sab meta daħal fil-Ministeru tiegħu madwar xahar ilu. Cardona sostna li l-Ministeru preċedenti qatt ma ħalla handing over ta' dak li kien għaddej qabel. Dan wassal sabiex spiċċa f'sitwazzjonijiet skomdi bħal meta l-għada li daħal fil-Ministeru kellu s-sit ta' kumpanija li kien laħaq ftehim mal-Gvern li ser ikeċċi numru ta' ħaddiema, ftehim li l-Ministru ma kellu l-ebda tarif dwaru. Cardona jirreferi wkoll għal 4 fabbriki li kienu ser jitilqu minn pajjiżna, gażino fallut u ammont kbir ta' nies li ridu jinvestu flushom f'pajjiżna iżda ħadd qatt ma kellimhom. Jgħid li matul l-aħħar snin kien hemm ammont kbir ta' fabbriki li ridu jespandu ħadd qatt ma ta' kasom u kif ukoll investituri kbar ridu jinvestu eluf ta' euro f'pajjiżna u ħadd m'għandenja jintaqa' magħhom. Il-Ministru Chris Cardona jgħid li l-ħolqien tax-xogħol ser ikun prijorità assoluta ta' gvern ġdid. Cardona tkellem ukoll fuq pjanijiet sabiex minflok ix-shipbuilding isir park marittimu. Temm jgħid li ż-żona tax-shipbuilding ilha mitluqa snin twal u issa wasal iż-żmien biex tiġi riġenerata biex niddiversifikaw it-turiżmu f'pajjiżna. Turiżmu li m'għandux jibqa' biss lejn iż-żona ta' Taslima iżda jinferex ukoll fin-naħat isfel ta' Malta.